L-ex financial controller tal-Enemalta Tarċisio mifsud ma nstabx ħati ta' korruzzjoni brabta mal-iskandlu ta' żejt li feċ 10 snin ilu u li dwaru l-Partit Laburista u l-medja tiegħu kienu damu snin itambru biex jippruvaw jiskurjaw punti politiċi. Biex issa, fil-każ ta' mifsud il-qorti ddikjarat li m'hemm l-ebda każ ta' korruzzjoni. Il-ħamis filgħodu l-Maġistrat Kler Staffraġ Żammit spjegat li mifsud wieħed mis-seba' irġiel akkużati brabta ma' dan l-iskandlu ta' żejt mhux ħati ta' korruzzjoni. Dawn il-persuni kienu tresqu l-qorti akkużati b'korruzzjoni fix-xiri taż-żejt mill-Enemalta bejn l-1998 u l-2003. Matul il-kawża l-prosekuzzjoni kienet insistiet li mifsud kien irċieva numru ta' commissions f'tenders taż-żejt mill-kumpanija Franċiża Total. Fil-waqt illi allegatament kien qasam dawn il-kickbacks ma' Alfred Mallija illi huwa wkoll ex uffiċjal ta' Enemalta. Iżdissa l-qorti waqqed dawn l-akkużi ddikjarat illi l-ex financial controller mhux ħati. Għal Tarċisio mifsud deru l-avukati Edward Gatt u Mark Vassallo. Fis-sajf tas-sena li għaddiet il-premawla tal-qorti ċivili kienet ordnat lil pulizija u lill-Avukat Ġenerali biex fi żmien 4 xhur jalqu l-provi tal-prosekuzzjoni fil-konfront ta' Tarċisio mifsud. Fid-deċiżjoni tiegħu l-imħallef Francesco De Pasquale qal li dan kellu jsir irrispettivament minn min ikun fadal jixed jew le. Dan wara li l-qorti ddikjarat li l-prosekuzzjoni u l-Avukat Ġenerali qed jiksru dritt ta' smigħ xieraq tal-ex uffiċjal tal-Enemalta illi fl-età avanzata tiegħu kellu dritt illi l-proċeduri kontrih jinstemaw fi żmien raġonevoli. Dak iż-żmien l-imħallef kien osserva li tul dawn is-snin diġà miet Alfred Mallija wieħed mill-akkużati. U b'ironija staqsek il-pulizija u x'tistenna li jmutu x-xhieda l-oħra kollha inkluż Tarċisio mifsud biex jingħalqu l-provi. Xi ħaġa li issa ġrat sena u 5 xhur wara din iċ-ċamata ta' Francesco De Pasquale.